Madwar 1500 fjakkola, 12 sena ta' esperjenza u ħafna dedikazzjoni. Għal-pleliqi ta' Siġġiewi, ftit l-isfel mis-salib tal-Olja, iltqajna ma' numru ta' volontiera medija fuq xogħolhom jagħmlu takki għal-fjakkoli biex tittella 13 edizzjoni tal-Mixela tas-Salib tal-Olja. Il-President tal-Każin tal-Banda Kita Bella spjegalna kif ix-xogħol fuq dan l-avveniment ilu għaddej fuq xahar u nofs u stqar li x-xogħol ma jaqafx hekk kif jispiċċa l-ispettaklu. Anzi dawn il-volontira jagħmlu sa sbieħ lada filgħodu biex jiżguraw li l-post ħalluh kif sabuh billi jnatfuh mill-fjakkoli u d-dwal li ser iżejnu trejqa li tagħti għas-Salib tal-Olja. Il-ħamis nibdew minn kmieni filgħodu fejn installaw il-fjakkoli permezz tal-volontira tagħna, narmaw id-dwalijiet. Mbagħad għall-ħabta tas-seba' ta' filgħaxija nixelu l-Olja kollha. Pubbliku ovvjament nistidnuh li jiġi hawnhekk għal din l-esperjenza reliġjuża, aħna ngħidu l-esperjenza aktar ta' ġabra, kunu nixtiequ li hawnhekk ovvjament wieħed jirrispetta l-kwiet u l-fatt li jkun hawn nies jirriflettu anke jiġu biex jitolbu. Kulħadd huwa mistieden ovvjament jesperjenza din il-mixela. Qabel informanna li ser ikun hemm trasport disponibbli mill-pjazza tas-Siġġiewi għall-inħawi tas-Salib u lura u spjeganna x'wieħed għandu jistenna li jsib. Għandna wkoll pageant bil-għajnuna ta' Carpe Diem Productions li qed jgħinuna biex intellaw dan il-pageant ta' dawn il-jiem li ħajkun ambjentat aktar fi żminijiet tal-lum. L-attura ħajkunu mferxa madwar l-eliqi fejn se jkunu jagħmlu monologi preparati apposta għal dawn iż-żminijiet li mbagħad iwasluk lejl inħawi taħt is-salib. Dawn spjegalna li ser jingħaqdu mal-Banda ta' San Nikola li ser jikkumplimentaw l-atmosfera b'numru ta' marċi funebri.